Ġesu jieħu pjaċir. Matthew wasal id-dar. Kien ġie lura mill-Knisja fejn sema l-quddiesa tal-Ħadd. Il-papa tiegħu li ma kienx iħobb imur il-Knisja staqsih: "Inti għalfejn tmur għall-quddies daqskemm tkun twila?" Matthew jiġbu: "Veru, papa, u l-qassis nesa t-tliet affarijiet li jrid ikun hemm fil-pridka tal-quddiesa. Il-pridka trid tkun qasira, bi kliem ċar u interessanti." Missieru qallu: "Mela għalfejn tmur?" "O papa," wieġbu Matthew, "jiena mmur il-quddies għax Ġesu jieħu pjaċir." It-tagħlima tal-istorja. Matthew ma jagħmilx bħal dawk li ma jmorrux għall-quddiesa u la jmorru fost il-ġimgħa u lanqas is-sibt jew il-Ħadd, u dejjem isibu xi skuża jgħidu li jiddejqu minħabba l-pridka, li l-kant tal-quddiesa ma jkunx sabiħ, li l-quddiesa ddum ħafna jew għax ikollhom affarijiet oħra x'jagħmlu. Għalihom dawn l-affarijiet huma importanti iktar mill-quddiesa, iktar minn Ġesu. Kieku nagħmlu bħal Matthew li naħsbu li dak li nagħmlu se jagħti pjaċir lil Ġesu, kollox nagħmlu tajjeb. Żgur li mmorru l-quddies bil-ferħ u mhux għax il-ġenituri jgħidulna biex immorru. X'jimporta li niddejqu xi ftit biex nagħmlu xi ħaġa tajba. Hekk kienet tagħmel dik il-qaddiesa ħelwa li kien jisimha Teresa. Ngħidulha Teresa tal-Bambin Ġesu. Kienet tkellem lil Ġesu hekk: "Jiena bħal ballun f'idejk li tifel illum jilgħab bih u għal żmien jinsieħ għal kollox." Teresa xtaqet toġob il-Ġesu anki bl-iktar affarijiet żgħar. Imqar ħarsa żgħira kienet toffriha lil Ġesu. Għal Teresa kull ħaġa tajba li kienet tagħmel kienet fjura sabiħa għal Ġesu. Meta kont daqskom, il-mama tiegħi kienet tgħidli lil Ġesu jitolbu hekk meta tkun l-iskola jew meta tkun tagħmel il-homework: "Ġesu, għallimni nikteb sabiħ biex kull kelma li nikteb noffriha fjur sabiħ għalik." Niftakru li aħna nagħtu pjaċir lil Ġesu meta nobdu lill-ġenituri u lit-teachers, meta fid-dar ma nħallux l-affarijiet jiġru mal-kamra kollha, meta ma nħammġux fejn inkunu. Ġesu jkun kuntent bina wkoll meta nilagħbu. L-aqwa mhux jekk nirbħux jew nitilfux fil-logħba, imma li meta nkunu se norqdu il-Ġesu ngħidulu: "Grazzi, naf li llum inti ħadt pjaċir bija."